Il-lif tal-maternità mistenni jiġi estiż fi ftit żmien ieħor għal dawk li jsiru ġenituri permezz tal-proċedura tas-surrogacy barra minn xtutna. Hekk kif is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul se jressaq il-proposta it-tnejn li ġej. Għalkemm il-proċedura għadha mhix legalizzata f'Artna, koppji lokali qed jirrikorru barra minn Malta għal proċedura medika fejn mara oħra iġġorr it-tarbija għal oħra li ma tkunx tista' ġġorr it-tarbija fl-utru tagħha fid-9 xhur ta' tqala. Din il-proposta qed titressaq ukoll wara li d-deputata Laburista Rozjen Kutajjar ġibdet l-attenzjoni dwar dan in-nuqqas fuq il-midja soċjali. Is-sitwazzjoni attwali hi li filwaqt li r-raġel jibqa' intitolat għal-lif tal-paternità, f'dan il-każ il-mara mhix eliġibbli għalih. One News ħal-kumment tas-Segretarju Parlamentari Andy Ellul li stqar li bħalissa m'hemm l-ebda diskussjonijiet biex tkun legalizzata l-proċedura tas-surrogacy, iżda fl-istess ħin bħala il-politikant responsabbli ma jistax ma jindirizzax din l-anomalija li bħalissa qed tiddiskrimina ma' dawn il-ġenituri. Enfasizza li għalkemm dawn huma faxxa żgħira tas-soċjetà, Gvern Laburista qiegħed hemm għal kulħadd. Bħala gvern u anke bħala politiċi rridu nibqgħu inħadnu politika bruħ soċjali din hija realtà f'pajjiżna fejn Maltin qed imorru barra mill-pajjiż u jiġu bwilt permezz ta' surrogacy u allura huwa żgħir kemm huwa żgħir in-numru. Din irridu nindirizzaw aħna bħala politiċi jrid ikollna l-kuraġġ illi nitkellmu fuq affarijiet illi forsi ħadd ieħor jiddejjaq jitkellem fuqhom, irridu noffru liġi tax-xogħol li ma toħloqx diskriminazzjoni u allura jien b'responsabilità fis-6 ta' Ottubru ħammur quddiem l-Employment Relations Board, jiġifieri fejn iltaqgħu l-imsieħba soċjali fejn hemmhekk ħankun qed niskatta din id-diskussjoni biex f'pajjiżna jidħol lif ieħor ġdid għal dawn il-koppji.